Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Inselmu l-dak kollha li ħajkunu jseguna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Illum ħalli nkomplu nisimgħu fuq il-mixja tal-Knisja fi żmien l-Apostli u l-ferħ tagħhom li kienu qed jaraw ħafna nies li mhumiex lut, nsejħulhom pagani, jersqu lejn il-Knisja u jikkonvertu għall-Vanġelu. Però llum ukoll il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Atanasju li kien l-isqof ta' Alexandra fl-Eġittu u li fi żmienu kien qed isir ħafna tagħlim sfortunat fuq il-persuna ta' Kristu u li kien hemm anke membri fih dan il-Knisja li kienu qed jiġħdu illi Ġesu kien li bentala li huwa it-tagħlim bażiku veru tal-fidi tagħna. U San Atanasju sew bit-tagħlim tiegħu u sew bil-kitbiet tiegħu kien jiddefendi dina il-kontenut importanti tat-twemmin tagħna. Fil-fatt ukoll San Atanasju huwa magħruf ukoll li ħasem fil-Konċilju ta' Niċea fil-Turkija fis-sena 325 fejn f'dan il-konċilju ġie formulat il-kredu ta' Niċea li huwa l-istqarrija tal-fidi l-kredu illi minn dak iż-żmien sa hawn aħna ngħidu mod speċjali fil-quddiesa ta' nhar ta' Ħadd. Ejjew issa tejju ruħna għal din il-laqgħa tagħna mal-mulej għal din il-quddiesa jew nitolbu lil mulej l-għajnuna tiegħu matul dan il-jum mod speċjali ma kif ukoll il-maħfra ta' ħtijietna. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti mlejt bil-qawwa lill-isqof San Atanasju biex berf kbir jiddefendi l-verità li ibnek huwa Alla. Fil-ħnina tiegħek għatina li nifirħu bit-tagħlim u l-ħarsien tiegħu u li dejjem iżjed narfuk u nikbru f'imħabbtek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara diskussjoni twila, Pietru qam u qalilhom: Ħuti, intom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla żilni minn fostkom biex minn fommi il-pagani jisimgħu il-kelma tal-Evanġelu u jemmnu. U dan xedu Alla li jara fil-qlub
billi tom l-Ispirtu Santu bħalma taħlinna. Ma għamel ebda għażla bejna u bejnhom, imma saffilhom qalbhom bil-fidi. Mela issa, għaliex iġġarbu lill-Alla billi tridu tqedu fuqhom id-dixxipli madmad li la missirijietna u lanqas aħna ma flaħna nerfawh. Wara kollox aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqgħa skiet fuq il-ġemma kollha. U għadu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta wafqu huma, qam ġagbu qal: Ħuti, isimgħuni. X'mun għalinna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel kliem il-profeti kif hemm miktub. Wara dan nerġa' niġi u nibni d-dar ta' David li ġarvet, nerġa' ntella l-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex ifittxu il-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom issejjaħ ismi, jgħid il-mulej, li qarra f'dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min idejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla, biss nikdbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġeż bl-idoli u minn żwieġ ħażin, mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Mosè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-mulej. Sar risponsorjali xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku l-ismu flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej saltan, u jżomm sħiħa id-dinja minn qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Tiegħi jisimgħu leħni, jgħid il-mulej, u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħid lilek Kristu. Nhar ħadd-Tliet ta' din is-sena, ġifieri jisu 5 ġimgħat ilu, smajna u qrajna illi il-ġurnata ta' qabel, jiġifieri f'Sibt Tliet, fi Franza biss, ġew imgħamdin 12,000 adult u li 5,000 minnhom kienu żgħażagħ. Jien kont f'Jannar fil-Vjetnam u fil-Malasja u kont ftit mitla wkoll ta' xi isfijiet li kollha qaluli illi f'dawn iż-żewġ pajjiżi
kien ser ikun hemm mijiet ta' adulti li f'Sibt Elejt ukoll sejrin jirċievu il-magħmudija. Bħalissa wkoll qegħdin naqraw illi f'diversi pajjiżi imma b'mod speċjali l-Iran li f'dan iż-żmien qed jissemma minħabba raġunijiet ta' gwerra u veru. Illi fl-Iran il-mixja tal-Vanġelu u l-mixja tal-Kristjaniżmu hija kbira. Hemm ħafna illi qegħdin jikkonvertu għall-Kristjaniżmu. Qed ngħid dan għaliex illum rajna veru fl-Atti tal-Apostli kif qegħdin nisimgħu f'dawn il-ġranet ta' żmien il-Għid bil-ferħ tal-Apostli illi qegħdin jaraw il-Knisja tikber il għaliex ħafna nies minn diversi bnadijiet li mhumiex Lut li huma kienu jsejħulhom pagani illi qegħdin jersqu lejn il-Vanġelu u jsiru nsara jikkonvertu għall-Kristjaniżmu. Smajna wkoll fil-Atti tal-lum il-San Pawl u lil-San Barnaba wara l-ewwel vjaġġ missjonarju tagħhom illi qed jirrakkontaw f'Ġerusalemm mill-Apostli u d-dixxipli u kull min kien hemmhekk il-ferħ tagħhom illi ħafna pagani kienu dejjem jersqu lejn il-Kristjaniżmu. U din hija turija veru tal-ħajja tal-Knisja, li l-Knisja dejjem ħajja. Dbati f'naħat imma wkoll tikber u timxi f'naħat oħra. Bħalma qegħdin naraw kif għad f'diversi pajjiżi. U dejjem niftakru f'dak li Ġesu qal lill-Apostli u li anke smajnieh ukoll fis-salm responsabilità llum xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Jekk immorru lejn il-Vanġelu li għandna silta oħra żgħira mid-diskors ta' Kristu li qegħdin nisimgħu f'dawn il-ġranet fuq Ġesu jitkellem lill-Apostli fl-aħħar ċena li aħna nirreferu għalih bħala t-testament spiritwali tiegħu. U Ġesu qisu qed isaqsi lill-Apostli u jisaqsi lilna wkoll. Inti trid tkun ferħan fil-ħajja, wara kollox aħna ferħanin fil-ħajja, jekk insaqsu din id-domanda lilna nfusna. Aħna ferħanin fil-ħajja u Ġesu qed itina ir-rimedju ta' x'għandna bżonn biex inkunu ferħanin fil-ħajja. U qed jgħidilhom illi jekk intom tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tiksbu il-ferħ, anzi ferħ sħiħ. U mbagħad fid-diskors tiegħu hekk wara din is-silta jkompli jgħidilhom wara kollox x'inhuma x'qed nifhem jiena bil-kmandamenti tiegħi. Qed nifhem mod speċjali li intom tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jiena. U naħseb din hija l-isfida anke fil-ħajja tal-lum u li aħna rridu kontinwament insaqsu lil nfusna. Jien ferħan, jien nixtieq inkun ferħan, imma jien ferħan jekk kien jien għaliex jien ferħan, x'qed jagħmilni ferħan? Jekk m'iniex ferħan, x'mhux jagħmilni ferħan? Risposta hija illi jekk inti timxi wara Ġesu, jekk inti tgħix dak li għallimna Ġesu, jekk inti tħobb lil ħutek u taqdi lil ħutek u tkun ta' servizz għal ħutek, din hija l-garanzija li tina Ġesu li inti tikseb il-ferħ u anke ferħ kbir, ferħ sħiħ. Aħna niftakru llum fil-ħeġġa li wara San Atanasju biex iħares il-verità tat-tagħlim tal-Knisja dwar il-misteru tat-Trinità Qaddisa. Nitolbu lil Alla l-grazzja li nibqgħu dejjem sħaħ fil-fidi, faqda sħiħa mal-Knisja ta' Kristu. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun dejjem xirka waħda ta' mħabba fl-għaqda tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Nitolbu. Ismana. Nitolbuk mulej.
Wassal il-bxara tajba tal-Evanġelju tiegħek lil bnedmin kollha ta' rieda tajba ħalli jiksbu it-twelid ġdid fl-isem tat-Trinità Qaddisa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Qawwi qalb dawk kollha li qed iġarbu tfixkil u persekuzzjoni minħabba l-istqarrija tagħhom tal-fidi nisranija biex ma jibżawx jagħtu x-xhieda tiegħek quddiem id-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun magħna biex fostna inżommu dejjem fi spiritu wieħed ir-rabta tas-slim. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, għatina l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema biex nistqarru l-fidi tagħna fil-misteru ta' Trinità Qaddisa. Misteru li biex jiddefendih San Atanazju tant ħabrek u bata bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Isqof San Atanazju. Aħna li nistqarru l-fidi sħiħa tiegħu. Nitolbuk biex ix-xhieda mogħtija minnu għall-verità tiegħek tkun ta' fejda għalina għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Atanazju, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha ntennulek lil ta' tifħir u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, Smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' ratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi tal-demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, Inxandru bil-fel għawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin tagħna u fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Atanazju u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missil li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa li għandna l-Ġesu magħna fuq l-artal, ejjew inwaslulu t-talba tal-missierna li għallimna hu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu dak li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jinaħna li jisset nkunu mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna nistqarru bil-qawwa kollha flimkien mal-Isqof San Atanasju li jibnek il-waħdini huwa tassew Alla. Għamel li huwa jżommna dejjem qawwijin u sħaħ permezz ta' dan is-sagrament li rċevejna u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelimet jinħolqu wkoll ċentri ċkejknin fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħares lilna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu twilli talina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħolġilna miegħek l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Konsidraw l-ewwel misterju tad-dawl
meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li jinti bismewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri l-inti jomna li jisma tal-btana, Ġesu twilet għalina rrit ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrinna dnubitna ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġilna miegħek l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Tieni misterju tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu weraq minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bli grazzja mrimlija l-mulejmiek,
imbirka inti fost in-nisa, nbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħul ġennamijek l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Konsidraw it-tielet misterju tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar lis-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-dubitna, palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma tal-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġennamijek l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Konsidraw il-ħames misterju tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin,
issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma t-tantana. Ġesu tweli talina rrit ikun li bentijek bħanna, u ġesu tijak fridna n-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħul ġenna mijek l-erwih kolla, specialment lil dawk li l-aktar jeħtieġu iħnina tijek. Nikkonsidraw il-ħames misterju tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek li ġisaltnatek, ikolli tritint kif is-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfr minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma t-talbtana, Ġesu tweli talina rrit ikun li bentijek bħanna. O Ġesu tijek frinna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern. Ħul ġenna mijek l-erwih kolla, specialment lil dawk li l-aktar jihtieġu il-ħnina tijak. Najdu fl-imkien is-salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ekinajtu, għali xaħna t-turufnati u li teba. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku u nolf u f'dan il-wit ta' dmuħ. Eja mela avukata tana, dawwa lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen.
Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qat tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddes Alla. Ħenna lina. Trinitam qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-irf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filolu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla minnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftala li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftala li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftala li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Alla Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-tabida. Kudint l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern liċ-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Edu koll it-talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina.
Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Atanasju, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla lina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Najdu flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbierek San Giusepp Arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.